Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 109 każi ġodda ta' COVID-19 b'45 persuna jinsabu rikoverati l-Isptar Mater Dei waqt li huma pożittivi għal-virus, inkluż 3 pazjenti li qed jingħataw il-kura fl-ITU. Fl-istess waqt ħabbar li bejn l-erba' u l-ħamis fiequ 292 persuna sabiex bekk il-każi attivi issa qed jammontaw għal 1197. Tul il-jum il-Ministru tas-Saħħa ħabbar li għall-aħħar ta' April bidu ta' Mejju se jitneħħew il-maġġoranza tal-miżuri abbinati mal-COVID-19 fil-waqt li għal din ix-xitwa mhux se jkollna bżonn ir-raba' doża tal-vaċċin. Jidher li f'Malta għal din ix-xitwa mhux se jkollna bżonn ir-raba' doża tal-vaċċin ta' kontra il-coronavirus. Intant minn nhar it-tnejn li ġej il-perjodu ta' kwarantina ta' dawk il-persuni li jkollhom kuntatt dirett ma' persuna oħra pożittiva għal virus u ma' mlaqma bil-booster se jinżel għal 5 ijiem minn 7 ijiem. Il-Ministru tas-Saħħa ħabbar ukoll li jekk is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna tibqa' taħt kontroll, mis-7 ta' Marzu l-kwarantina ta' dawk il-persuni li jkollhom kuntatt dirett ma' persuna pożittiva għal coronavirus titneħħa għal kollox. Apparti dan mis-7 ta' Marzu wkoll il-perjodu ta' kwarantina ta' dawk il-persuni li jittestjaw pożittiv għal COVID-19 u huma mlaqma bil-booster se tinżel għal 7 ijiem minn 10 ijiem. Chris Fern qal ukoll li dan ir-rilaxx ta' miżuri se japplika wkoll għal dawk it-tfal li jkunu ħadu ż-żewġ dożi tat-tilqim kontra l-COVID-19. Mis-7 ta' Marzu dawk il-passiġġieri li jkunu ġejjin minn pajjiżi li jinsabu f'red zone fil-waqt li jippreżentaw ċertifikat validu tal-vaċċin se jkollhom l-obbligu li joqogħdu fi kwarantina għal 7 ijiem minn flok għal 10 ijiem. Mill-14 ta' Marzu l-ilbis tal-maskri f'postijiet pubbliċi mhux se jibqa' obbligatorju. Iżda f'każ ta' mass events jew f'postijiet pubbliċi fuq ġewwa l-ilbis tal-maskri se jibqa' meħtieġ.